It-tfal u l-anzjani flimkien kienet attività ħelwa f'San Vincenz de Paul bħala parti mill-proġett Skola Sajf. Ma' 300 student ippreżentaw 150 papoġġ tas-sodda lil uħud mill-anzjani residenti. Dawn inxtraw mill-flus ta' tfaddil tal-istess tfal. Min barra li ppreżentaw dawn il-papoġġi tfal għamlu reċ ta' qasira quddiem l-anzjani u kantaw xi kanzunetti. Tkellimna ma' tfal dwar din l-esperjenza. Għanna nuru għam li aħna nafu illi nħobbu, jafu li jum aħna nħobbuhom u għanna namlu l-om ċertu affarijiet biex jieħdu gost bina. Biex nejnu l-anzjani u ikollhom aktar affarijiet. Biex nibdew niġġenerawhom, jiġu nieħdu ħsiebhom u meta jkollhom xi bżonn xi għajnuna. U għal xi ġrejtu hawnhekk? Biex nagħmluha quddiem l-anzjani. Ġejtu tagħmlu talent show ġifieri hawnhekk. Iva. Biex nurruhom is-sifna. It-tfal li parteċipaw kienu ġejjin mill-iskejl ta' Birżabbuġa, Raħal Ġdid, Ħattart, Ħalarawr, il-Kalkara, Ħallija, l-Imġarr, Imtarfa, Pembroke, San Ġwann u Ħażabbuġ. Din kienet it-tielet darba li studenti ta' Skola Sajf żaru lill-anzjani fir-residenza ta' San Vincenz de Paul.